Skont stimi provizorji bejn April u Ġunju li għadda l-ekonomija Maltija kibret b'4.5% f'termini reali meta mqabbel mal-istess 3 xhur sena ilu. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika qal li fit-tieni kwart tas-sena il-prodott domestiku gross żdied b'417 miljun euro u laħaq aktar minn 6,500 miljun euro. Iż-żieda fl-attività ekonomika kienet ġejja kważi mill-oqsma kollha ekonomiċi inkluż l-industrija. L-NSO irrapporta li l-qasam tas-servizzi baqa' l-mutur ewlieni ta' tkabbir ekonomiku. L-ikbar żidiet ġew irreġistrati fis-servizzi finanzjarji u tal-assigurazzjoni, dawn kibru b'12.2%, fl-informazzjoni u l-komunikazzjoni b'9.2% u fl-attivitajiet professjonali, xjentifiċi u tekniċi b'7.5%. Miċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika joħroġ li tkabbir kien sostnut l-aktar mid-domanda domestika. Il-konsum tal-familji żdied b'3.5% waqt li n-nefqa tal-Gvern żdiedet b'14.7%. Min-naħa l-oħra d-domanda esterna naqset b'0.7 punti perċentwali mir-rata ta' tkabbir. Minkejja żieda ta' 3% fl-esportazzjoni, l-importazzjoni kibret b'4.1%. Mill-aspett ta' dħul iż-żieda ta' aktar minn 417 miljun euro fil-prodott domestiku gross tqasmet f'aktar minn 254 miljun euro f'żieda fil-pagi tal-ħaddiema b'aktar minn 136 miljun euro fi qlieħ tal-intrapriżi u dħul ta' min jaħdem għal rasu u kważi 27 miljun euro f'taxxi netti fuq il-produzzjoni u l-importazzjoni.